Mat-tokki tas-satejn ta' wara nofsinhar fil-kolleġjata ta' San Pawl Nawfragu fil-Belt Valletta ingħatat l-aħħar tislima lin-Nutar Anthony Spiteri Debono, ir-raġel tal-President ta' Malta Spiteri Debono. Matul l-omelija l-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna ddeskriva lil-Anthony Spiteri Debono bħala raġel ta' ftit kliem, iżda meta kien jiftaħ fommu kien jgħid kliem mill-aktar profond. Dan apparti li matul ħajtu huwa dejjem wera sapport kbir lil martu fil-karriera tagħha. Monsinjur Arċisqof qal li Anthony Spiteri Debono għex ħajja tranquilla u llum għaddej mill-esperjenza tal-mistrieħ ta' dejjem. In-Nutar Spiteri Debono miet fl-24 ta' Lulju li għadda fl-età ta' 78 sena wara li żviluppawlu komplikazzjonijiet f'saħħtu. Il-koppja Spiteri Debono għandha 3 tfal, Elena, George u Marija Kristina, fil-waqt li huma nanniet ta' 4. Preżenti għal din il-qudiesa kien hemm il-President Emeritu Mary Louise Kolejro Preka, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien ma' Marzu Anne-Marie Grech, l-ex Prim Ministru Lawrence Gonzi, kif ukoll delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista immexxija mis-Segretarju Charles Bonello, kif ukoll mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elixperici Kalascione. Preżenti wkoll kien hemm il-Prim Ministru Robert Abela flimkien ma' Martu, bosta personalitajiet distinti, ħbieb tal-familja Spiteri Debono u deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra.